Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana hawnhekk dalodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Llum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Luqa Evanġelista. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Nikolina u Klement Bajjada. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt mulej ħniena. Int ta' qalbek ħelwa wumli Kristu ħniena. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla ben il-Missier. Int li tneħħi jidnubiet tad-dinja ħenna ħarina. Int li tneħħi jidnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna rina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna inti għażilt lil San Luqa biex bil-kelma u l-kitba ixandar il-misteru tal-imħabba tiegħek għall-foqra. Ħares lil dawk li tajthom il-ġieħ ta' wliedek u żommhom sal-aħħar qalb waħda u ruħ waħda u għamel li l-ġnus kollha jaraw is-salvazzjoni tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu siedna riju Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għali mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Aziz, dem ħabb aktar id-dinja u ħallini u mar it-Tesalonika, Crescens mar il-Galazja, Titu id-Dalmazja, Luka waħdu baqa' miegħi u l-Marku u ġibu miegħek għaxu jiswiel ħafna għall-ministeru. Lil Tikiku battu Efesu. Meta tiġi ġib li miegħek il-mantar li jien ħallejt fi Troas għand Karpu. Ġib ukoll il-kodba l-aktar il-parċmini. Alessandru il-Burznar għamilla ħafna ħsara, il-mulej ħalsu skont ma għamel. Oqgħod attent minnu intu koll għax huwa fixkel ħafna il-kliem tagħna. Fl-ewwel difiża tiegħi ħadd ma kien miegħi, kulħadd ħallini, jalla ma jkunx magħdud kontrihom. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien, ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru fuq is-seta tiegħek jitkellmu flimkien. Ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. U ma jarfu lil bniedem il-qawwa tiegħek u s-seb u l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek isaltna għaż-żminijiet kollha minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha twajjeb f'dak kollu li jagħmel, krib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jien għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej.
Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Wara dan il-mulej għażel 72 oħra u bagħathom tnejn qablu f'kull belt u post fejn kien se jmuru. U qalilhom l-ħsat huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela li sit il-ħsat biex jibgħat ħaddiema għall-ħsat tiegħu. Morru waraw qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lill-pub. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas rieq. U fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għidu sliem lil din id-dar. U jekk fija jkun hemm min iħobb isliem, jistrieħ isliem tagħkom fuqu. Jekk le hemm, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għandek il-familja u kulu u jxorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja l-oħra. F'kull belt li fija tmorru u jilqgħukom, kulu dak li jgħidulkom qudiemkom. Fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom is-saltna talla wasletilkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kif qed fil-bidu illum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Luqa Evanġelista. Ta' San Luqa twieled minn familja pagana Griega f'Antiochja. Ikkonverta u sar dixxiplu ta' San Pawl. San Luqa kitbilna żewġ kotba. Kitbilna l-Vanġelu li jirrakkonta l-ħajja ta' Ġesu u kitbilna l-Atti tal-Apostli li huwa l-ħajja tal-Knisja. U jimxi fuq l-istess mod it-twelid ta' Ġesu u t-twelid tal-Knisja. Il-kobor ta' Ġesu, il-kobor tal-Knisja. L-evanġelizzazzjoni ta' Ġesu, l-evanġelizzazzjoni tal-Knisja. Jimxi bl-istess mod il-ħajja ta' Ġesu u l-ħajja tal-Knisja. San Luqa kellu sensibilità partikolari għal foqra fil-Vanġelu tiegħu. Jitkellem ħafna dwar il-foqra. Jikteb lill-pagani, il-Vanġelu ta' San Luqa huwa indirizzat lill-pagani, lil dawk l-insara li ġew mill-paganiżmu. Per eżempju, huwa differenti minn San Mattew. San Mattew qed jikteb lill-Lowt ikkonvertiti. Per eżempju, San Mattew jgħid is-saltna ta' smewwiet, ma setax isemmi lil Alla. Imma San Luqa li qed jikteb lill-pagani jgħid is-saltna tal-Alla. Ara, huwa differenti ftit. Jikteb lill-pagani dan San Luqa u fil-Vanġelu tiegħu għandna affarijiet interessanti ħafna. Kull evanġelista jkollu l-affarijiet partikolari tiegħu. Per eżempju, it-tfurija ta' Ġesu jirrakkuntawlna San Mattew u San Luqa, imma b'differenza. San Mattew jinsisti ħafna fuq San Ġusepp. San Luqa jinsisti ħafna fuq il-Madonna. Per eżempju, minn San Luqa nafu it-tħabbira tal-Anġlu. Minn San Luqa nafu il-Magnificat, il-Kantiku ta' Marija. F'San Luqa biss insibu, per eżempju, il-parabola tal-Ben il-ħali, jew il-parabola li rajna ftit ilu dwar Lazzru u l-Għani. Ara, dawn huma partikolarijiet id-dixxipli ta' Emmaus, San Luqa. Ara, huma partikolarijiet ta' evanġelista. Imbagħad fl-Atti tal-Apostli nsibu l-episodju ta' il-50, insibu it-tixrid tal-Knisja, insibu l-episodju meta San Pawl u San Luqa ġew Malta. San Luqa kien jakkumpanja lil San Pawl fit-tieni vjaġġ missjonarju tiegħu. U fost affarijiet oħra ġie Malta u rrakkuntanna b'mod sabiħ ħafna il-miġġa ta' San Pawl f'Malta.
Tajjeb, San Pawl xaktax kien tabib, jingħad li kien tabib. Jingħad ukoll, imma din mhix ċertifikata, li huwa kien pittur ukoll. Imma San Luqa huwa il-protettur illum tat-tobba u tal-artisti. Nitolbu dan il-qaddejs biex jagħtina l-grazzja li aħna wkoll nkunu midħla ta' Ġesu, speċjalment fil-ħniena tiegħu. San Luqa jinsisti ħafna fuq il-ħniena ta' Alla f'Ġesu. Il-ħniena ta' Alla f'Ġesu. Aħna urroddu ħajr illum lill-Alla għaliex oġbu jatina il-verità permezz tal-Evanġelju, nitolbu l-grazzja li nibqgħu dejjem fidili għat-tagħlim tiegħu ħalli ikollna sehem fil-glorja ta' Siedna Ġesu Kristu fis-sema. Ibgħat mulej ħafna ħaddiema fil-ħsad tiegħek biex ixandu l-Evanġelju tiegħek fid-dinja ħalli s-saltna tiegħek tikber u tixteret satru fl-art kollha nitolbu. Għamel li l-bnedmin kollha jilqgħu bil-qalb il-bxara tajba tas-salvazzjoni ħajatuk il-qima li tixtaqlek u tistħoqlok nitolbu. Għadi sehem fil-glorja ta' Siedna Ġesu Kristu lil qaddejja tiegħek Nikolina u Klement Bajjada u lil ħutna mejtin kollha nitolbu. Bil-qawwa tal-Evanġelju tiegħek fejjaqna minn kull ma hu dajjef fina biex nikbru u nissaħħu fil-fidi nitolbu. Għatina l-grazzja li nożżu dejjem il-kelma tal-Evanġelju biex inħarsu l-wirt tal-valuri insara li ħallewna mis-sirrijietna nitolbu. Nitolbu kmulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija għatina li nożżu nixtarru l-kelma talla li ħallilna San Luqa Evanġelista nitolbu. Nitolbu kmulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal daw kollha li qalulna biex nitolbu għalihom, u nitolbu għal daw kollha li llum se jżuru dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pinu. Nitolbu. Nitolbu wkoll mulej għal morda kollha kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li għaddim minn momenti diffiċli fil-ħajja u għal dawk li jduru bil-morda nitolbu. Nitolbu wkoll għal familji kollha tagħna, nitolbuk għat-tfal u ż-żgħażagħ, nitolbuk għal paċi fid-dinja. Mulej għatina il-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Mulej Alla li tista' kollox, għat-talb ta' San Luqa li ġie fostna flimkien ma' San Pawl missierna, għamel li nibqgħu dejjem fidili għall-Evanġelju li ju xandilna ħankunu dejjem ulied San Pawl bi Kristu Siedna.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej bis-saħħa tad-dun imqazza tiegħek għatina li naqduk bi spiritu ħieles biex dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa ta' San Luqa ikunu jiswew għall-fejqan u l-glorja tagħna bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Għax inti rid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmejn xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-Anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu u ntennu bla qiegħda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-Eżerċit. Is-smewwiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Nikolina u Klement Bajjada li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtaħwa l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Luqa Evanġelista, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu
kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li jinti f'ismek wieħed, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid jint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwied. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jinti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għedħejl id-dinja dan il-ġisem u d-dem għat-testija eħlisni multijiet ikollhom żommni dejjem fidel lejn il-kmandamenti tiegħek tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja, ħejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu ħaresni għal-ħajja ta' dejjem.
Inu bil-wiefa u ngħidu flimkien ringrazzjament wara tqarbejn. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu ħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek kaħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħni, ġew waħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek nitolbu. U Alla li tista' kollox qaddisna bl-ikel li tajtna mill-altar tiegħek li bih qawwina fil-fidi tal-Evanġelju. Imsaħħaħ, imxandal minn San Luqa bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta Vamarijiet li talbitna l-Madonna minn dan is-santwarju, nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna jew skont il-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Illum nitolbu b'mod speċjali wkoll għall-missjonarji tagħna. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna